jinsab is-sekondi bħal sigħat donnu ma jispiċċaw qatt kull minuta nofsinhar kull żerni nħossu ġbar mhux vaganza lina tnejn kemm nistenna tal-jumejn fost il-ġimgħa mifrudin xogħolna jbedna minn xulxin. Nerfet fejn naqsam bejn dawn il-gżejjer inħoss qalbi tingħala fi skiet jgħaddi s-sibt u l-ħadd terġa' jtejjer kemm jgħaddu malajr tal-waqtiet. Li kieku nista' nixxef dan il-baħar u nered dan il-bogħod bejnietna tnejn li kieku stajt inkun nas-sarib tiegħek intaf li hemm mingħajrek ma għandi xejn li nisma' lejlek huwa għal biżżejjed u naħlef li qed ngħidu l-verità u kull mument narah eternità. Il-messaġġi għaddejjin tul it-tranet ma' kull ħin kemm nixtieqni qiegħda ħdejk qed inħares ġewwa għajnejk. Nara fuq il-vapur ta' studenti żgħażagħ jaħdmu missijiet naf li mhux waħdi f'dawn il-mumenti qalbi mtella bejn dawn ix-xtajtiet. Li kieku nista' nixxef dan il-baħar